Jum tassew sinnifikanti għal 16 persuna fosthom żewġ nisa u l-età tagħhom tvarja bejn 22 u l-55 sena li issa bdew il-vjaġġ tagħhom bħala persuni mibdula kif ggradwaw mill-programmi ta' riabilitazzjoni mid-droga fi ħdan il-Caritas Malta u fil-Jum Internazzjonali kontra l-abbuż u traffikar ta' droga. Dan ukoll fl-isfond ta' 50 sena mit-twaqqif ta' Caritas Malta u 30 sena mit-twaqqif tal-Komunità Terapewtika ta' San Blas. Tul is-serata li offrit ukoll divertiment audiovisiv ġew imxandra filmati tar-residenti, filmati li uħud minnhom kellhom messaġġ umoristiku, filwaqt li oħrajn kellhom messaġġ aktar serju. Id-direttur tal-Caritas Gat fid-diskors tiegħu ħal okkażjoni biex wissa lill-legalizzazzjoni tal-kannabis b'mod rikreattiv jgħaddi messaġġ lill-adolexxenti li l-kannabis mhix droga perikoluża. U tenna li liġi bħal din tipperikola lil kull min bi sforz u impenn ikun ħareġ mill-vizzju għax dawn ikollhom inqas raġuni għalfejn jieqfu mid-dipendenza fuq il-kannabis. Iċ-ċertifikati tal-gradwazzjoni ta' dawn is-16 ir-resident ġew ippreżentati lilhom il-President ta' Malta George Vella. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni minn barra r-residenti kien hemm ukoll il-familjari ta' dawk li ggradwaw kif ukoll l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna.